li tipparteċipaw u auguri kulħadd u grazzi għal kull-kumment mill-ġdid. Issa ħanatu tislima lil xi ħadd partikolari żgur. Il-ġi darba oħra smajtu għat titkellem, iltqajtu magħha forsi ħafna minnkom kellkom l-unur għaliex ngħid li l-unur tiltaqa' ma' din persuna speċjali qed nirreferi għal ħadd ħlief Annabel Vassallo illi din is-sena wkoll taħbad il-ħames sena mill-sena li ħallitna, però żgur li bqajna niftakru fiha b'ħafna u ħafna memorji sbieħ illi ħallit propju Annabel f'din id-dinja. U l-uħal laqakom ma' persuna li s-soltu daw ikunu weċu maħħom, ikunu il-taqaw maħħom, ikunu ħbib taħħom ġifiri jafuħom sew, imma dil persuna li għandew nekillum, għat mal-taqat ma' Annabel, personalment, imma l-taqat b'mod spirituali. Apparti minn hekk, tant ħassita ispirata li kitbitila kanzunetta wkoll. Sinjuri nilqgħu magħna lill-iktar soru għalija hekk vibranti illi jalla hemm ħafna soriet jagħmlu l-ġid, imma dis soru qed tagħmel ħafna hekk għaliex qed tagħti idea ta' kif anki s-sorijiet huma li huma kulħadd umani. Qed nirreferi għal ħadd ħlief Sor Michela tagħtuha merħba. Għattilkom tal-life. Qalbi. Kif aħna? All right. Ija, thank you. Is-soru tal-life. U għedaw life man. Life is life. Life is life. Mela, dik hija. Hawnhekk iħobbu, kieġbi, kulħadd iħobbu. Thank you, thank you. Inħobbkom ħafna. Lit-telespettaturi wkoll. Ħanitkellmu, sister, rigward Annabel Vassallo. Annabel. Alla Annabel, iltqajt magħha inti? Le, qatt ma iltqajt magħha. Fiżikament, personalment, qatt. B'modi oħra iva ħafna, ħafna drabi iltqajt magħha. Kienet xi ħaġa verament straordinarja ir-relazzjoni ta' bejni u bejn Annabel. Dina bdiet prattikament li meta beda jixxandar xara banku kien hemm il-programm fuq Annabel u minn xi xaddiet u dak kollu li kienet għaddejja minnu. Jiena dak iż-żmien stess kont għaddejja minn żmien verament diffiċli. Problemi b'saħħti, problemi d-dar, il-mewt tal-papa tiegħi. U id-direttur spirituali tiegħi inserta kien l-istess direttur spirituali ta' Annabel, Fader Nikolas Kakija. Bħalissa jinsab l-Amerika qed jaħdem hemmhekk fis-seminarju. U mingħajr marit qisu bħal speċi kien ikellimni fuqha u kien jgħid li hekk bil-modi kif hi kien jirnexxila telep id-diffikultajiet kbar tal-ħajja li kienet għaddejja minnhom, ġifieri prattikament martirju, għax inti tara fuq it-television persuna titħaq, persuna vivaċi mimlija ħajja ma' hi kienet għaddejja verament momenti diffiċli. U hekk kien ikellimni fuqha u jgħid li pereżempju Annabel qiegħda tipprova telep dawn id-diffikultajiet billi tgħin aktar lil ħadd ieħor. Ikollha dwejja pereżempju bil-problemi tagħha x'tagħmel. Tiskrolja fil-mobile, tfittex fil-mobile persuna li tkun ilha ma tara jew persuna li taf li għandha bżonn l-għajnuna naqra kuraġġ u tibatilha jew tibatlu jew tiltaqa' magħhom. Dik kienet fil-bżonni u kienet tagħmel dan kollu. Ija, ija, u dak kien tiegħha ferħ kbir. U ovvjament jiena bdejt nipprova f'ħajti stess hekk ninata. Ninata. Isek trid taħdem, trid tagħmel, trid tgħin u m'għandekx appetit għax għandek qalbek imtaqla, għandek il-weġat. Speċjalment meta fiżikament saħtek mhix qed tgħinek. U hekk niftakar fiha u mbagħad darba minnhom da Fader Nikolas qal li Annabel ħadd idher fuq xara bank il-lejla prova rah il-programm u jiena ma narax television sertajt. U kont is-sisters ikunu waqt ir-rekreazzjoni qed jaraw it-television u kont qed nagħmel xi ftit xogħol u għaddejja minn quddiem it-television kultant nieqaf u nittawwal. U hekk ħaġa li kienet verament laqtitni li insertajt kif tajtaw il-moment fuq xara bank fej kienu qed jitkellmu il-familjari tagħha insomma u xi persuni oħra ħbieb u mbagħad daħlet hi. U hekk kif rajta jiena xxukkjajt għax inti meta semmi persuna nagħmlu mod ma tkunx tafa f'moħħok
tpingi immaġinazzjoni taħħa. Muxek, kif timmaġina? Kif daħlet din Annabel fl-studio u rajta bla xar kompletament, xarra kien waqala kollu. U kienet bajda karti, ma sadattant, et tifraħ bin-nies, et tajdilom daw kolla ġewa u ħabba fija bħal speċi biex speċi namlu dal-programm ħabba l-ħajja tiegħi. Il-laħwa bdiet tifraħ isa ekka tat f'dik is-sitwazzjoni li kienet last ħadd mill-qagħda tagħha. U laqas qagħdet tajt pereżempju ma tafx kif meta tkun isek ma tiflaħx. Iktar trid min jagħti kasek, iktar trid min jagħti attenzjoni, min jgħinek. Ile, i, bil-kontra, iktar ma kellha bżonni, iktar tagħti lil ħadd ieħor. U laqgħetitni hekk u baqgħet stampata f'qalbi l-immaġini tagħha u kontattlu l-Fader Nikolas nixtieq niltaqa' magħha ħankellimha. U ma tafx inti mbagħad kif jiġri tgħaddi ġimgħa, tgħaddi oħra, imħabtin u imħabbad u ma ntqajniex. U mbagħad sfortunatament reġgħet kienet ma tiflaħx ħafna. Aqqas irġajt saqsejtu biex niltaqa' magħha għax vera kienet ħażin. U meta ċempilli fil-għaxija il-lejl li kienet edha fl-aħħar ta' momenti ta' ħajjita, għalli jitlob għalija għalli għax edha fl-aħħar, edha kalma, edha fil-paċi, imma edha tnin bil-mod. U jiena dak iħin nfqajt nibki u għatlu mhux ħan nitlob għalija, ħan nitlob lila biex tgħinni. Ħalli kif tmur tiltaqa' ma' Ġesu, tfakkru fija u tgħidlu li x-xewqa ta' qalbi li nibqa' nħobbu ħajti kollha. Bħal mamleti, akkosta kollox. U hekk imbagħad ma tkellimniex iżjed għax imbagħad mietet isu tard ħafna fil-għaxija mal-lejl. L-għada. Kanzunetta? L-għada, mbagħad. L-għada, xtaqt imur il-funeral u kulħadd beda jaqta' li qalbi u bdew jgħiduli u ma tafx kemm ħajkun hemm nies u laqas issib parking u titmur kmini ħafna għax laqas issib post ġol knisja. U għallu li ħjer tuqota u s-segwi għax il-funeral taħħa il-publik għaw. Għamluħ fuq il-television. Għallu li ħjer tuqota u bħal speċi s-segwi ħmin għawek u għat memx taħmelu, namelek. U rrit inkun maħħa spiritualment dak il-ħin fl-axħar festa taħħa fuq din l-art. U ek, waqt il-funeral, li dam naqra mux ħazin, jisu xisija u nofs. Bdejt nikteb din il-kanzunetta, ġietni f'moħħi il-kanzunetta fuq il-ħajja tagħha u bdejt nikteb il-kliem. Wara li spiċċa l-funeral, mort nipprova nikteb il-mużika għal dawk il-kliem. U ma stajċ assolutament. U vera hekk isni tikajt ruħi nnervjajt waddaqshekk mhux se nerġa' nipprova. Forget it. L-għada fil-għodu xi ninqum fil-ħamsa u nofs eżatt mad-daq tal-iżvelja rin. Nistembaħ u ġo moħħi għandi it-tjun kollha tal-kanzunetta. It-tjun kollha. Dak il-ħin malajr il-biss tinżilt isfel fil-ħol fejn għandna l-pjanu, malajr daqqejta u ktibt il-mużika biex ma ninsijiex għax għad speċifi jista' jkun qed taqbel eżatt mal-kliem minn fejn ġie d-din. Kontri da speċi nqum. Sopranaturali, ħafna, ħafna. Kienet xi ħaġa straordinarja. Qabbad lill-barra dak ir-rapport għaliex jiena wkoll ma kellix l-opportunità niltaqa' ma' Annabel personalment, imma Annabel vera għenet il-ħafna nies spiritwalment. Ħafna. U llum għal inti xi ħaġa oħra. Forsi minn ma taf, forsi anke tal-ispettur qed jagħmlu bħalissa. Li vera, meta dak kulħadd ikollha x'inti ġieli jgħidu li ma kif titħaq fuq television dejjem titħaq dejjem. Kulħadd ikollu l-ups and downs tiegħu. Toqgħod tal-ħajja kulħadd jgħaddi biha. Meta tingħata l-ħadd ieħor, meta tkun għaddej minn żmien diffiċli u tingħata l-ħadd ieħor, ħadd jgħinek iktar. Ħafna. U hija xi ħaġa li għandu jagħmilha anke minn qed jara na pruvawha jekk għaddej minn momenti diffiċli li ma jien għaddej minn dak kollu kif nista' ngħin l-ħadd ieħor. Pruvawha x hija terapija tajba wkoll. Tiskanta kif qisu li tagħmel il-ħadd ieħor qisu jirrifletti fuqek hekk jiġi fuqek. Li ħan nitolbok ħan naraw ritratt ta' Annabel dal-waqt ukoll ħan isimgħu il-kanzunetta li kitbet bla dubi Sister Michela għal Annabel l-għajda mala u nirringrazzja li ħadd għamililna. Biex inkomplu ntuha tislima, insellu wkoll għall-familjari u l-bib kollha ta' Annabel u nirringrazzjahom talli se nagħmlu wkoll din il-parti. Ħadd ħares lejn l-iscreen
U hemmhekk ħadd għaddi messaġġ il-Annabel. Bla dubju qiegħda magħna żgur Annabel, x'ngħidlek? U bla dubju. Ħa ngħidilkom din l-esperjenza. Fil-waqt li qegħdin nirrekordjaw id-diska ta' Annabel fl-istudio ta' Andrew Zammid bil-Kirkara, tħanna fl-istudio aħna fejn nirrekordjaw il-vuċijiet għalaqna l-bib u ħaġa tal-iskantament kif ħanibdew inkantaw jerġa' jinfetaħ il-bib. U speċi ovvjament Andrew li kien in-naħa l-oħra qed jisma' kollox sema klikk għalinna x'ġara ftaħtu l-bib għadnilu le l-bib infetaħ waħdu la kien hemm riħ, la kien hemm kurrent xejn ħaġa tal-iskantament. Aħna bdejna nitqu erġajna laqna l-bib u ħanerġgħu nibdew. Għalinna tlaqna mela u ħanerġgħu nibdew. Kif eżatt ħanibdew id-diska jerġa' jinfetaħ il-bib. Tlet darbiet wara xulxin jinfetaħ il-bib. U mbagħad f'daqqa waħda ħassejt bħal dexa Bart u għattilhom għaw Annabel. U sisters ħarsu lej jagħmluli bħal speċi għaw Annabel. Għattilhom għaw Annabel. Għattilha ejja Annabel, you're welcome, idħol. Għalaqna l-bib u bdejna nkantaw u ma raġax infetaħ. Messaġġ malajr il-Annabel x'ngħidula sister. Nixtieq nirringrazzjak. Nixtieq verament nirringrazzjak Annabel ta' dak kollu li tajtni f'ħajti spiritwalment għax niltaqgħu ħafna anke fit-talb u fil-ħolm u tal-familja tiegħek li għalija saru qishom il-familja tiegħi. Grazzi minn qalbi Annabel, itlob għalina. Grazzi sister li kont magħna. Aħna ħanaraw dal filmat li ħansellu għal memorja sabiħa mod pożittiv ukoll ta' Annabel Vassallo u mbagħad wara nisimgħu il-kanzunetta li kitbet propju sister Michela stess għal ħatlif Annabel. Din is-sodda ta' Annabel dejjem kellha n-nies. Fil-fatt ħafna drabi kien tkun problema. Kien tkun problema u n-nersi kienu jibqgħu skantati. Ġifieri u din hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Kienu jsaqsu min hi. Min hi, eżatt, kienu jaħsbu. Min hija xi ħadd importanti f'pajjiżkom. Għanna diħa bibata. Darba kien xi ħadd qalli di membru parlamentari, għattu li għada mhijiex, forsi tkun imma da mhijiex. Qatt ma qatgħu li qalbi, li nibda naqta' qalbi, kif jista' jkun jiena. Allura hemm rapport ta' biberja twila. U jiena vera nitlob għalihom. Għaliex mar isni hekk kan ħalihom orfni li l-ħbib tiegħi. Ma nafx jekk tismu, imma tant għexna momenti sbieħ u ħbib bħal tiegħi rari jsibhom. Għax il-ħbib tiegħi huwa importanti ħafna lija. Yeah.
saret b'saw, mux saret għaxilna. Diffiċli ma jissa dal-axħar, għet il-ħassa għazjiet. Imma għarrit nibqa nemmen dak li ktibt fil-ktib. Għax il-ktib il-kiteb għalli għan nifżu kol. Mi għaj ġesu kien il-ħi kollu. Ekli rrit neħx. Kristus